Mara ta' 56 sena u raġel ta' 73 sena, it-tnejn Maltin, u mal-vittmi ta' qtil doppju li seħħilħat filgħodu frazzett fl-inħawi ta' triq it-Tiġrija fil-Marsa. Għal-ħabta ta' 9:30 ta' filgħodu il-pulizija kienu informati li nqalet kommozzjoni bejn numru ta' persuni. Il-pulizija sabu li l-vittmi mixħuta mal-art f'kamra mitlufa minn sensjom u biġrieħi kkawżat minn strument li jaqtaw bil-ponta. F'dan ir-razzett kien innutat ukoll li jgħixu xi persuni oħra. Fuq il-post tad-delitt il-pulizija nutaw persuna tipprova taħrab u fil-fatt ir-riżulta li kien l-allegat qattil li ġie arrestat minnu fih u għattieħed l-isptar Mater Dei għall-assistenza medika biex eventwalment jiġi interrogat mill-pulizija ħalli tiġi stabilita d-dinamika tal-każ. F'kummenti lill-medja il-kelliem għall-korp tal-pulizija Brandon Pisani spjega li l-ewwel li waslu fuq il-post kienu l-uffiċjali mit-taqsima tal-kavallerija. L-assistenza tal-pulizija fil-waqt li l-ewwel ma waslu fuq il-post kienu wkoll il-pulizija minnaħa tal-kavallerija li għandhom l-uffiċini eżatt faċċata li malli semu l-kommissjoni wkoll raw x'kien għaddej u kienu anke minn tal-ewwel illi ġew fuq il-post. Tul l-investigazzjonijiet hemm numru ta' xhieda oħra li mistennija jiġu mitkellma mill-pulizija biex ikun hemm stampa aktar ċara ta' x'ġara qabel seħħ id-delitt. Fidejn il-pulizija hemm ukoll arma li possibilment intużat fil-qtil. Fidejn il-pulizija għandna arma illi possibilment hija l-arma illi ntużat f'dan id-delitt. Nista' nikkonferma illi l-arma mhijiex arma tan-nar, iżda hija arma illi x'aktarx intużat rridu nikkonfermaw eżatt għax hija bħalissa għadha fuq il-post għataw l-esperti tal-qorti għadu jitlu imma li konfermaw li l-arma li xaktar xintużat f'dan id-delitt da wkoll fuq il-post u fidejn il-pulizija. F'dan l-argument kien hemm involuti wkoll żewġ persuni oħra li sfaw midruba mill-allegat aggressur u li ttieħdu l-isptar għall-kura. Aktar tard dawn ġew iċ-ċertifikati li sofrew minn ġrieħi ħfief. Min informazzjoni li kiseb One News minn fuq il-post jirriżulta li l-koppja kienet tikri parti mill-istallel fir-razzett biex fihom jorqdu xi immigranti. L-allegat aggressur huwa mifhum li kien wieħed mill-immigranti li kien jirrisedi għandhom. Satejn wara li dalodu seħ id-delitt fil-Marsa l-qtil doppju. Fil-Marsa din l-investigazzjonijiet warajja diversi uffiċjali minn skwadri differenti tal-korp li qed jippruvaw jifhmu d-dinamika ta' x'seta' wassal għal dan il-qtil doppju. L-ewwel informazzjoni li ksibna minn fuq il-post jidher li l-vittmi raġel u mara li sfaw maqtula f'dan id-delitt kienu jraqdu għandhom xi immigranti fir-razzett fejn propju seħ id-delitt fejn inqala argument bejn numru ta' immigranti li kienu jitraqdu għand dawn din il-koppja f'din l-istalla u daru għalihom waqt dan l-argument. Ovvjament l-investigazzjonijiet għadhom għaddejn u nifhmu aktar x'inanki l-allegat qattil li ġie arrestat ftit tal-ħin wara li seħħ il-każ jiġi mitkellem mill-pulizija fil-ħin li ġej. Fuq il-post dominat preżenza qawwija ta' uffiċjali tal-pulizija, inkluż mill-iskwadra tal-omiċidji u reati maġġuri. Kien hemm ukoll membri tal-forensika, inkluż it-tabib forensiku Dr. Mario Xerri. Dwar il-każ inħatret inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Kevan Azzopardi, filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.